B'reazzjoni għall-attakki li bdew fil-miliet kontra l-kap nazzjonalista Adrian Delija u l-familja tiegħu, il-Kumitati Sezzjonali u Ferat tal-Partit Nazzjonalista ippubblikaw dikjarazzjonijiet u mozzjonijiet ta' appoġġ għat-tmexxija ta' Adrian Delija. Dawn id-dikjarazzjonijiet mill-Kumitati tal-Partit inaqdu mal-mewġa ta' appoġġ minn nies ta' kull kulur politiku fuq il-mezzi soċjali. Il-mewġa ta' appoġġ għal Adrian Delija bdiet wara xi persuni li sal-lum għadhom ma jistgħux jaċċettaw il-vot demokratiku mit-tesserati tal-Partit Nazzjonalista meta għażlu lil Adrian Delija bħala kap ġdid u bdew jinqdew b'messaġġi privati biex jattakkaw lil kap nazzjonalista politikament. Dwar dan kollu Adrian Delija baqa' jsostni li hu u martu intrabtu quddiem il-qorti li ma jiddiskutux is-separazzjoni tagħhom fil-pubbliku. Kulħadd għandu ħajja, ħadd mhu perfett, kulħadd ikollu l-problemi minn żgħar, minn kbar, min isolvihom, min le, min jiżżewweġ darba darbtejn tliet darbiet. Nifhem jien allura li kull min għandu problema soluzzjoni personali ma jistax joħroġ għall-politika. Kull min joħroġ għall-politika jrid jiggarantixxi li qatt ma jkollu problemi ta' separazzjoni jew familjari, jew kull min għandu ġob kwalunkwe mhux il-politika biss. Mela l-bankiera mhux importanti, mela t-tobba mhux importanti, mela min ħajopera u f'idejhem ħajja ta' pazjent ma jistax ikollu problemi ta' separazzjoni, ardaw ma jaħdmux. Il-mewġa ta' appoġġ ġejja mill-kumitati madwar Malta u Għawdex li ddikjaraw fuq Facebook li għandhom fiduċja fit-tmexxija ta' Adrian Delija. Magħhom ingħaqad ukoll il-Kunsill Reġjonali Awċi kif ukoll iż-żgħażagħ ta' Future Leaders li ddikjaraw li huma għandhom fiduċja fil-kap Adrian Delija bħalma hu wera l-fiduċja fihom. Dawn id-dikjarazzjonijiet ikomplu jsostnu l-appoġġ dejjem jikber fost in-nies għal Adrian Delija. Dan diġà ġie konfermat fl-aħħar stħarriġ tal-opinjoni pubblika tal-Malta Today li wara titjib fil-fiduċja tal-kap nazzjonalista b'qabża ta' 7 punti perċentwali li tissarraf differenza ta' 10 punti peress li Joseph Muscat naqqas il-fiduċja bi 3 punti fl-istess tħarriġ. Opinjonisti u esperti politiċi innotaw f'dawn l-aħħar jiem li l-attakki qawwija kontra Adrian Delija reġgħu irxoxtaw fi żmien il-miliet propju wara l-pubblikazzjoni tal-istħarriġ tal-Malta Today u l-għada li sar magħruf li Adrian Delija iddikjara mal-Grupp Korintja li waqt il-Partit Nazzjonalista favur il-proġett propost minnhom mhux lest jaċċetta li l-Gvern ta' Joseph Muscat jagħti art pubblika li hija stmata li tiswa 700 miljun euro għas-somma ridikola ta' 51 miljun euro. L-istess opinjonisti notaw li dawk li sied foċiferi kontra Adrian Delija qatt ma l-isnu kelma dwar l-art li jrid jagħti il-Gvern lill-Grupp Korintja.